Il-lejla tajba. Grazzi tal-ilqajtu din l-istadina tagħna għal-preżentazzjoni ta' dan id-dokument mill-eċċellenza tiegħu Charles Cicluna, l-Arċisqof ta' Malta. Merħba lilkom ilkoll. Dan id-dokument kif tafu għandu storja interessanti ħafna. Il-Papa Franġisku jħobb ifakkarna fil-memorja tal-Knisja u meta f'Settembru li għadda, fl-aħħar ta' Settembru li għadda, permezz ta' litra tiegħu li bad bħala motu propju lill-Knisja, u fakkarna f'dan id-dokument ta' 10 snin ilu, id-dokument post-sinodali tal-Papa Benedittu, fuq il-kelma talla marbuta fix-xhieda tagħha tal-Knisja. Dan id-dokument Verbum Domini il-lejla se tkun ippreżentata traduzzjoni tiegħu bil-Malti propju biex aħna nerġgħu nirċivuh mill-ġdid bħala Knisja Maltija. Naħseb li huwa wkoll mument vera tajjeb fejn qed nirċivuh dan id-dokument għal żewġ raġunijiet. L-ewwel raġuni hija għax qegħdin fil-ġimgħa taċ-ċelebrazzjoni tal-Għaqda fost l-insara u l-Iskrittura l-kelma Alla hija dik li taqgħadna lkoll flimkien bħala insara. Naħseb li ċelebrazzjoni fil-fatt tal-kelma Alla fit-tielet ħadd tas-sena liturġika li huwa proprju marbut ma' dak li Papa Franġisku talab lill-Knisja biex tiftakar, marbut anka ma' din iċ-ċelebrazzjoni li nagħmlu kull sena. Ifakkarna kif l-Iskrittura fil-fatt il-qalba tal-esperjenza tagħna bħala dixxipli ta' Kristu. U għalina speċjalment b'mod partikolari din is-sena ir-rabta li din iċ-ċelebrazzjoni għandha mal-istorja tagħna bħala Maltin, l-istorja ta' San Pawl. It-tieni aspett naħseb huwa wkoll importanti, il-Knisja kif tafu l-Knisja lokali qiegħda tipprepara għall pjan pastorali tagħha. Il-pjan pastorali tagħha li huwa wkoll marbut ma' dan is-sens ta' ir-rabta intrinsika mal-kelma, il-kelma li permezz tagħha aħna insiru dixxipli mibgħuta u anke ma' dan il-famuż tekst li jibda bih fil-fatt id-dokument li tagħna l-Papa Franġisku li fakkarna Verbum Domini li huwa wkoll marbut mal-istorja ta' Emmaus u allura ma' kif Kristu fetħilhom moħħhom biex jilqgħu l-Iskrittura qabel tela fis-sema. Minix se ntawwal iktar għax mhux il-wok. L-Eċċellenza tiegħu se jippreżentanna dan id-dokument u nħalli fidejk. L-ewwel nett nixtieq nirringrazzja ħafna lil kull min biex din il-ħolma li konna fidejna traduzzjoni tal-eżortazzjoni apostolika post-sinodali ta' Benedittu 16 Verbum Domini isseħ mhux biss li ċċakkri li ġonu ħajja imma anke lil min ħadem fit-traduzzjoni ġustament hawnhekk jiġu rikonoxxuti wkoll il-ħidmiet l-ewwel nett ta' Francesco Pio Attard jgħetaw. Nirringrazzjaw Francesco Pio anki tal-ħidma kbira imma wkoll il-Ġew Farrugia, il-Mossim Professur Hector Sherry, lil-Lucy Xiberras u anke lil-Father Paul Xiberras. Ovvjament nixtiequ diġà għetlu grazzi nirringrazzja l-John Martin Borch li tagħna il-permess ġentili nużaw l-arti tiegħu għal din l-edizzjoni verament sabiħa preżentabbli. Jiġifieri tieħu pjaċir ukoll ikollok dan il-ktieb fidejk. Waslet 10 snin wara din it-traduzzjoni għax aħna qegħdin nitkellmu fuq dokument li ġie moti fit-30 ta' Settembru tal-2010. U aħna diġà qegħdin fis-sena 2020. Għal grazzja Alla biftehim li għandna ma' Santa Sede u anke ma' ċak permezz ta' Father Paul Darmanin u l-Franġiskani konventwali ormai għandna il-prassi jiena nħossha verament importanti li id-dokumenti tal-Lusija tiegħu l-Papa jiġu tradotti immedjatament. Nixtieq nirringrazzja propju l-Francesco Pio li għajnu tant oħrajn li għajnu f'din il-ħidma
u anke ikunu disponibbli fil-lingwa Maltija kemm jista' jkun malajr. Almenu mhux l-istess nistgħu ngħidu għaliex mal-ewwel ħdimna biex ikun tradott u ppubblikat id-dokument tal-Papa Franġisku Aperuit Illis, din hija ittra apostolika magħmula famla ta' motu propju li permezz tiegħu l-Papa Franġisku waqqaf il-ħatt tal-kelma ta' Alla. Jekk aħna niftakru il-Papa Ġwan Pawlu II jibqa' magħruf ukoll għax waqqaf il-ħatt tal-ħniena divina. U ma jidilix il-Papa Benedittu waqqaf xi ħadd speċjali partikolari, imma il-Papa Franġisku b'din id-deċiżjoni li ġġib id-data ta' 30 ta' Settembru 2019 propju tifkira liturġika ta' San Ġlormu fil-bidu tal-1600 anniversarju mill-mewt ta' dan għaddis kbir li tagħna it-traduzzjoni mill-lingwi oriġinali għal-lingwa tal-poplu ta' dak iż-żmien, il-lingwa tal-vulgus għalhekk il-vulgata. U il-Papa f'dan id-dokument Aperuit Illis li fih permezz tiegħu waqqaf dan il-ħatt tal-kelma ta' Alla li se niċċelebraw l-ewwel darba il-ħatt li ġej propju fil-kuntest anke tal-ġimgħa ta' talb għall-għaqda tal-insara, propju jissuġġerixxi li aħna nerġgħu nirritornaw lejn id-dokument tal-Papa Benedittu u napprezzaw. U din il-kelma tal-Papa Franġisku kienet propju l-okkażjoni propizja biex aħna naħdmu u jkollna din it-traduzzjoni. Nadja diġà semmit il-fatt feliċi ħafna li ż-żewġ dokumenti jirreferu għall-esperjenza ta' Emmaus, anki għaliex fil-triq lejn Emmaus huwa Ġesu stess li jiftaħ l-iskrittura lil dawn iż-żewġ dixxipli. Beda jispjegalhom mill-iskrittura dak kollu li kien hemm miktub fuqu. Aħna nafu wkoll li jarfuh fil-qsim tal-ħobs u idealment din l-ewwel parti tal-kapitlu 24 ta' San Luqa diġà fiha l-elementi fondamentali tal-liturġija tal-ħadd li biha aħna niċċelebraw propju dak l-ewwel jum tal-ġimgħa. Għax kif tafu l-esperjenza ta' Emmaus issir propju dakinhar stess. Dakinhar stess kellek dixxipli li kienu semgħu l-aħbar tal-qawmin imma telqu lem. Aħna għandna perċentwali ta' nies li telqu lem, li qegħdin fis-sitwazzjoni tad-dixxipli ta' Emmaus. U il-mulej jixtieq jissieħeb magħhom u ma telaqhomx, issieħeb magħhom fit-triq u fetħilhom l-iskrittura. U laqa l-istedina tagħhom li jibqa' magħhom u għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Jiena naħseb li jekk aħna irridu naħsbu fis-60% li m'għadhomx jiffrekwentaw il-laqgħat ta' nhar ta' Ħadd għalkemm 70% għandhom kuntatt almenu darba fix-xahar skont l-aħħar ħarriġ li għamilna, irridu nibdew propju mill-kelma ta' Ġesu. U allura dan huwa mument importanti ħafna fejn aħna nifhmu kif jgħalmu iż-żewġ papiet kemm Franġisku kif ukoll Benedittu li l-kelma ta' Alla trid tintiseġ, trid tkun parti minn niżġa tal-ħajja tal-Knisja. Kif jagħmel Benedittu wkoll anke il-Papa Franġisku jfakkarna wkoll fl-esperjenza ta' trasfigurazzjoni. Għaliex bħalma jfakkarna il-Papa Franġisku fl-esperjenza ta' trasfigurazzjoni jidhru mal-mulej Mosè u Elija
il-liġi u l-profeti. Il-Papa jgħid l-iskrittura li tħares lejn Ġesu, tiddialoga miegħu u kif ifakkarna diversi drabi il-Papa Benedittu fl-eżortazzjoni post-sinodali, aħna rridu bħalma jgħid anke l-Apostlu Missierna, bħalma kienu jifmu il-missieriet ta' Knisja, rridu naqraw it-testament il-qadim, dak li aħna nsejħulu it-testament il-qadim, anke fid-dawl ta' l-esperjenza u l-avveniment ta' Kristu. Nasib diġà smajtu wkoll biex ngħidu hekk fl-istedina għal din il-laqa li l-eżortazzjoni apostolika Verbum Domini hija propju mifruxa fuq 3 partijiet, 3 momenti importanti. L-ewwel parti il-Papa Benedittu sejħilha Verbum Dei. Aħna l-Maltin propju malmin minn San George Preka, meta jgħidulhom il-Verbum Dei mhux qed jirreferi għal beġġ tal-mużew, imma għal il-verb ta' Alla, il-kelma ta' Alla, Verbum Dei. It-tieni propju allura hija riflessjoni propju fuq Alla li jitkellem, it-tweġiba tal-bniedem għal Alla li jitkellem u l-interpretazzjoni tal-Iskrittura mqazza fil-Knisja. B'xi mod l-ewwel parti titfa' id-dawl tagħha fuq il-fenomenu, l-esperjenza ta' Alla li jitkellem, il-bniedem li jisma' lil Alla jitkellem, imma wkoll il-Knisja li fiħdana żviluppat il-kelma ta' Alla kemm fil-istorja tal-poplu ta' Alla u kemm fl-esperjenza tal-Knisja tinterpreta din il-kelma ta' Alla. It-tieni parti hija msejħa Verbum in Ecclesia, il-kelma fil-Knisja. Jiena nirringrazzja ħafna li tradutturi li dawn it-titli tal-partijiet ħallewhom bil-Latin. L-ewwel diffiċli ħafna tagħti traduzzjoni diretta u eżatta. Imma anki li ukoll permezz tal-fatt li aħna qed nużaw l-istess kliem bil-Latin li juża l-Papa Benedittu, nistgħu nagħmlu iżjed b'mod faċili il-kollegament tal-kelma verbum fit-titlu ta' 3 partijiet. Mela Verbum Dei, il-kelma ta' Alla, Verbum in Ecclesia, il-kelma ta' Alla fil-Knisja, it-tielet parti Verbum Mundo, il-kelma lid-dinja, il-kelma lid-dinja. Jina ovvjament wara li preżentajt dan il-qafas mela Verbum Dei, Verbum in Ecclesia, Verbum Mundo, il-kelma lid-dinja. Ngħaddi biex nippreżenta it-3 partijiet b'mod individwali. L-ewwel parti diġà riferejt għal din il-ħaġa għandha daw it-3 momenti importanti u meta l-ewwel parti titkellem dwar Alla li jitkellem, il-Papa Benedittu jintroduċi immedjatament il-kunċett ta' Alla li jidħol fid-dialogu. L-aspett ġdid tar-rivelazzjoni biblika jikkonsisti fil-fatt li Alla juri minnu fid-dialogu li jixtieq jibni magħna. B'xi mod hawnhekk diġà għandna imma fl-ewwel sentenza dan il-parti il-misteru kbir anke tal-ħolqien tagħna. Għaliex il-misteru kbir tal-ħolqien tal-umanità, tal-bniedem, huwa propju li fil-bniedem maħluq xbiegħa tiegħu Alla ħalaq interlokutur. Alla ħalaq kreatura
Issa bil-mod kif jekkux permezz tal-evoluzzjoni, permezz tal-maġija tal-ħol indirett, skont il-miti tal-Mesopotamja u nkella propju bl-intelligent design, kif jisejħulu kultant, aħna ħlejja li maħluqinx bija tiegħu għax nistgħu nisimgħuh. U nistgħu anke nkellmuh lura kultant billi ngħidulu marriċ. Jiena impressjonani ħafna il-fatt li l-ewwel għalmenu kont qed nara n-neputijiet jikbru għax tfal tiegħi m'għandix. Waħda mill-ewwel kelmiet li jitalmu jgħidu hija l-kelma le. Il-kelma le. Iva tiġi propri x'aktar xwara. Imma u inti tibda kważi tammira dan l-iżvilupp li din il-ħlejqa imqarba u li tibki imma ġalek tibki wkoll tassumi l-identità tagħha u l-awtonomija tagħha billi tgħid le. U jien naħseb Alla fl-imħabba tiegħu kien lest jieħu dan ir-riskju. Li aħna u nibdew niddialogaw miegħu l-ewwel ħaġa li se ngħidulu hija le. Li aħna nippruvaw nkunu bħalu u nippruvaw da dialogu minn għalina insiru dak li maħniex. U verament ta' maħniex. Il-Papa Benedittu ovvjament jintroduċi anke konċetti naqra komplikati, ma l-ewwel daħħalna propju fil-konċett ta' l-analogija tal-kelma ta' Alla. U jgħidlek minn dawn l-osservazzjonijiet dwar id-dialogu ta' mħabba li hemm mistur fil-kelma ta' Alla, għax kelma ma tnissilix fil-baħħ. Inti tnissel il-kelma fid-dialogu, f'kollokju, fid-dialogu. Mhuwiex monologu, il-kelma mhijiex monologu, il-kelma hija dialogu. Minn dawn l-osservazzjoni joħorġu mill-meditazzjoni fuq il-misteru nisrani espress fil-prologu ta' Ġwanni, hemm bżonn nisiltu x'qalu l-Padri Sinodali frabta ma' diversi modi li bihom nużaw l-espressjoni kelma ta' Alla. Bir-raġun hemm min tkellem dwar sinfonija tal-kelma, ta' kelma unika ritesprimi ruħa b'diversi modi, għana b'ħafna ilħna. Hawnhekk il-Padri Sinodali tkellmu fuq tħaddim analoġiku tal-lingwaġġ uman b'riferiment tal-kelma ta' Alla. Fil-fatt din l-espressjoni jekk minnaħa tolqot il-komunikazzjoni li Alla jagħmel tiegħu innifsu, mill-oħra tassumi bosta tifsiriet li għandhom titqisu b'attenzjoni jitqiegħdu f'relazzjoni bejniethom, kemm mill-perspettiva ta' riflessjoni teoloġika u kemm minn dik tal-użu pastorali. Kif jurina b'mod ċar il-prologu ta' San Ġwan, l-ewwel il-logos l-ewwel nett jindika il-verb etern. Il-Papa qed jispjegana meta ngħidu verbum Dei, riferiment mhux biss għal dak li jgħid Alla imma għal-logos innifsu. Għalhekk qed jgħid l-analogija, ġifieri din hija kelma li għandha diversi tifsiriet. Mela l-logos, il-verbum l-ewwel nett jindika l-verb etern. Jiġifieri liben il-waħdini, imnissel mill-missier qabel kull żmien. U natura waħda miegħu il-verb kien ma' Alla, il-verb kien Alla. Imma dan l-istess verb kif jafferma San Ġwan sar bniedem. U għalhekk Ġesu Kristu mwieled mill-Verġni Marija u tassew il-verb ta' Alla li ssieħeb fin-natura tagħna l-bnedmin. Għalhekk l-espressjoni kelma ta' Alla, verbum Dei, hawn tindika l-persuna ta' Ġesu Kristu. Sa minn Dei biben tal-missier li sar bniedem. Barra minn dan jekk fil-qalba ta' rivelazzjoni divina hemm il-ġrajja ta' Kristu,
Jeħtieġ narfu wkoll il-ħolqien innifsu, il-liber natura, il-ktib tan-natura, huwa wkoll essenzjalment parti minn din is-sinfonija ta' ħafna ilħna fejn jesprimi ruħu l-verb waħdieni. Kemm ħaġa sabiħa din. Il-Papa Benedittu fl-2010 bħala espressjoni tal-kelma ta' Alla jindika wkoll il-ktieb tan-natura. Kemm hemm bżonn nirritornaw għat-tagħlim ta' dan il-Papa, llum Papa Emeritu, u nirriflettu il-profezija tat-tagħlim tiegħu. Għax wara kollox, jekk aħna nieħdu l-Laudato Si tal-Papa Franġisku, il-qafas tagħha propju li aħna naraw li ta' Alla fil-ktieb tan-natura. Il-Papa Benedittu propju jagħti dil profezija li hemm il-ħolqien innifsu huwa l-ktieb li permezz tiegħu il-mulej ikellimna. Bl-istess mod nistqarru li Alla għarraf il-kelma tiegħu fl-istorja tas-salvazzjoni. Mela għandna il-persuna ta' Ġesu Kristu, il-ktieb tan-natura. Issa il-Papa jgħid l-istorja tas-salvazzjoni. Alla għarraf il-kelma tiegħu fl-istorja tas-salvazzjoni, semma leħen tiegħu bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu tkellem bil-fom tal-profeti. Hija parti mill-kredu tagħna. Għalhekk il-kelma divina tesprimi ruħha tul l-istorja kollha tas-salvazzjoni u għandha l-milja tagħha fil-misteru tal-inkarnazzjoni, il-mewt u l-qawmien tal-iben ta' Alla. U mill-ġdid, il-kelma ta' Alla dik imxandra mill-Apostli f'ubbidjenza għal mant ta' Kristu xoxt. Morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Għalhekk il-kelma ta' Alla tgħaddi mit-tradizzjoni ħajja tal-Knisja. Fl-aħħar nett il-kelma ta' Alla miktuba u mnebħa b'mod divin l-Iskrittura mqazza. Il-Testament il-qadim u l-ġdid. Mela Ġesu Kristu, il-ktieb tan-natura, l-istorja tas-salvazzjoni, il-kelma tal-profeti, l-esperjenza tal-inkarnazzjoni, tal-ħajja, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu, il-ħajja tal-Knisja, it-tradizzjoni. U b'xi mod il-kodba li aħna nivveneraw bħala l-kelma ta' Alla huma l-espressjoni tal-ħajja tal-poplu ta' Alla. Dan kollu għalhekk jispjega għaliex fil-Knisja nqimu bil-kbir l-Iskrittura mqazza, imqar jekk il-fidi nisrajja mhijiex reliġjon tal-ktieb. Dan huwa punt importanti. Ħafna drabi aħna nitfixklu u poġġu lilna nfusna mar-reliġjonijiet tal-ktieb. Aħna jgħallem il-Papa Benedittu maħniex reliġjon tal-ktieb. Għaliex il-Kristjaneżimu u r-reliġjon tal-kelma ta' Alla, mhux ta' kelma miktuba u muta, imma tal-verb inkarnat u ħaj. Mela aħna mhux ir-reliġjon tal-liber, imma r-reliġjon tal-verbum inkarnatum, tal-verb inkarnat, tal-verb ta' Alla li sar bniedem. Għalhekk l-Iskrittura għandna nxandruha, nisemgħuha, naqrawha, nilqgħuha u ngħixuha bħala l-kelma ta' Alla fid-dawl tat-tradizzjoni apostolika li minna ma tista' qatt tinfiret. Jien naħseb dan il-paragrafu li huwa dens u tista' taqrah meta tkun maġġel, propju jirrikjedi l-paragrafu numru 7 attenzjoni kbira, anki għaliex jeħlisna minn ċertu misconceptions. Jallimna wkoll li meta ngħidu verbum dei aħna qed naffaċċaw realtà tant kbira, tant straordinarja,
tant sabiħa. U li fl-istess ħin mhix biss il-ktieb, għalkemm aħna l-ktieb kif jgħid il-Papa Benedittu ta' min anke bħalma namlu fuq il-Evangelii Gaudium ninnotaw il-verbi anke li juża l-Papa Benedittu hawnhekk. Il-kelma ta' Alla għandna nxandruha, nisimgħuha, naqrawha, nilqgħuha, ngħixuha. U din il-ħaġa tinnota anke fil-liturġija tal-Knisja, fl-istituzzjoni tal-lettorat u anke fid-djakonat u fil-presbiterat. Meta hemm il-konsenja tal-kelma ta' Alla u anke pratikament fl-ordni kollha anke għaliex fl-episkopat, fil-konsagrazzjoni episkopali huwa il-ktieb tal-Evanġelju li jitpoġġa fuq ras il-kandidat waqt it-talba tal-konsagrazzjoni u il-kandidat fil-moment li jiġi ordnat isqof huwa imdellel bil-kelma ta' Alla. Il-kelma ta' Alla issir propju id-dar fejn huwa jidħol, isir propju is-sinifikat kbir li ngħata lill-kelma fil-rit u fil-ritwali tal-Knisja huwa minnu nnifsu edukazzjoni kbira. Il-Papa Benedittu jitkellem ukoll dwar id-dimensjoni kosmika tal-kelma ta' Alla. Anki għaliex konxi mit-tifsira fondamentali tal-kelma ta' Alla f'riferiment għal verb etent ta' Alla magħmul bniedem fed-Dej medjatur waħdini bejn Alla u l-bnedmin u fi smih ta' din il-kelma nħossuna misjuqa mir-revelazzjoni biblika biex narfu li din hija l-pedament tar-realtà kollha. Interessanti ħafna li il-Papa Benedittu qiegħed jidħol anke fil-teoloġija ta' l-ewwel kapitlu tal-Vanġelu ta' San Ġwan u propju jipprova jelaborah b'mod profond ħafna verament tipika tiegħu. F'dan l-ewwel moment hemm diversi aspetti oħra li ta' min jagħti kasom anke għaliex dawn huma paragrafi densi ħafna ta' din l-eżortazzjoni apostolika, il-ħolqien tal-bniedem, ir-realizmu tal-kelma, l-kristoloġija tal-kelma. U din hija importanti ħafna x'il-Papa Benedittu bħala Papa Emeritu fl-aħħar kitba tiegħu reġa' irritorna lejn din l-eżiġenza li aħna l-iskrittura naqrawha fid-dawl ta' Ġesu Kristu. Il-tradizzjoni patristika u medjevali jgħid fil-paragrafu 12 hija u tikkontempla din il-kristoloġija tal-kelma diet b'espressjoni suġġestiva, il-verb tqassar, verbum abbreviatum, li b'xi mod fil-kelma hemm il-misteru kollu ta' Kristu aċċessibbli b'mod sintetiku. B'xi mod jisu tweets tal-mulej imma naqriżjed minn tweet, ġifieri biex tagħmel Bibja kollha fi tweets naseb għandek bżonn qatt m'għamilt il-kalkolu jien imma skont li ma lingwa wkoll għax hemm kieku bil-Malayalam naseb jien trid ħafna iżjed karatteri dawk għandhom it-tritwal għalkemm jaqrawhom jaġlu imma meta tinkiteb il-Malayalam ma nafx hekk rajtu il-Malayalam miktuba traskritta, imma ġifieri tant għandha jittri li naħseb tliet kelmiet jieħdu tweet kollha, 143 characters. Imma fl-iskrittura li waslitinna li aħna nafu wkoll li oriġinat fis-sekli għandha ġeneri litterari differenti, wara kollox ukoll waslitinna bl-Ebrajku, bil-Griek, ġifieri anke lingwi differenti u uħud mill-kodba insibuhom biss fis-Septwaġinta
bil-Grieg ukoll. Hija xi ħaġa li aħna bħala komunità, bħala poplu tal-Alla rajnija tikber ukoll fostna. Bħalma meta kien bniedem raw jikber ukoll ġo Nazaret b'xi mod. Il-verb ukoll evolva anki qudiemna, il-verb inkarnat. Kiber qudiemna u il-mulej kien propju fuqu. Il-Papa Benedittu jitkellem ukoll fuq id-dimensjoni eskatoloġika tal-kelma ta' Alla u għandu paragrafu sabiħ, il-paragrafu 15 dwar il-kelma ta' Alla u l-Ispirtu Santu. Jirreferi fuq il-rwol importanti ta' l-Ispirtu Santu fil-misteru tal-inkarnazzjoni, fil-misteru propju tal-kelma ta' Alla li ssir bniedem, imma jitkellem ukoll dwar l-esperjenza ta' l-Ispirtu Santu li nebbaħ l-Iskrittura u l-iżvilupp tagħha. Il-kittiba l-kbar ta' tradizzjoni nisranija huma kelma waħda fil-mod kif iħarsu lejn ir-rwol tal-Ispirtu Santu fir-relazzjoni li min jemmen għandu jkollu mal-Iskrittura wkoll. San Ġwan Krisostmu jafferma li l-Iskrittura għandha bżonn tar-rivelazzjoni tal-Ispirtu biex mill-arfien tat-tifsir veru tal-ħwejjeġ li nsibu miġbura fiha niksbu ġid kotrana lina. Il-qari tal-Iskrittura huwa wkoll igwidat mhux biss l-esperjenza ta' kif waslet għandna l-Iskrittura, imma anki l-qari tal-Iskrittura huwa igwidat mill-Ispirtu Qaddis tal-Mulej. U l-istess li ħalaq il-kelmiet tat-testmenti mqazza u stess li urihomlna. Il-kliem ta' San Girgor il-Kbir. Riccardo ta' San Vittor ifakkarna li trid għajnejn ta' ħamiema imdawlin u malma mill-Ispirtu biex tista' tifhem it-test sagru. Hija espressjoni qawwija ħafna, ma nafx xi tfisser li jkollok għajnejn ta' ħamiema mu jagħmilha inverted commas, jiġri inti u taqra l-Ispirtu Santu qiegħed ukoll jigwidak. Il-Papa jitkellem dwar it-traduzzjoni u l-Iskrittura u għandu wkoll sezzjoni għaliex huwa il-paragrafu 19 dwar l-Iskrittura mqazza l-ispirazzjoni u l-verità. Għadna fl-ewwel parti, il-Verbum Dei. Issa wara li il-Papa Benedittu preżenta ftit il-kelma, ovvjament bdejna propju mid-diversi sinifikati ta' din il-kelma l-Verbum Dei. Maħniex reliġjon tal-ktieb, imma reliġjon tal-kelma ta' Alla magħmul bniedem. Issa jitkellem dwar it-tweġiba tal-bniedem għal Alla li jitkellem. Hawnhekk ovvjament ma jistax jonqos li l-Papa Benedittu jintroduċi il-diskors tal-patt ma' Alla. Mhux biss jiġifieri dialogu żewġ ħbieb li jitkellmu, imma hemm ukoll dialogu ta' lealtà, patt ta' mħabba. Alla li jisma' lil bniedem u jwieġeb għal mistoqsijiet tiegħu. U hemm dan il-paragrafu veru ħelu dwar li niddialogaw ma' Alla permezz tal-kelma tiegħu. Din hija xi ħaġa li tfakkarni ukoll f'dak li jikteb San Girgor il-Kbir meta jitkellem dwar is-salmi u jgħid Alla li l-bniedem taħ mod kif ikellmu. U stess tkellem biex aħna nkunu nistgħu nitkellmu. Għallimna propju l-alfabet ta' dan id-dialogu. Il-kelma ta' Alla u l-fidi u interessanti ħafna wkoll li il-Papa Benedittu jitkellem dwar id-dnub bħala nuqqas ta' smieħ tal-kelma ta' Alla.
Ta' spiss insibu kemm fit-Testament il-Qadim u kemm fil-Ġdid it-tifsira ta' dnub bħala nuqqas ta' smieħ tal-kelma, bħala ksur tal-patt, u għalhekk bħala eluq fil-konfront ta' Alla li sejħilna għal komunjoni miegħu. Aħna fil-lingwi semitiċi inkluż dik tagħna mal-ewwel nifhmu għadi. Għax l-ewwel ħaġa li fost l-ewwel ħaġa li tal-mek ommok hija biex tismagħha, ismani naqra, isma' minni. U allura jiena meta ma nismax minn ommi jew ma nismax minn sieri qiegħed nonqoshom. In-nuqqas ta' smieħ tal-kelma t'Alla huwa propju l-erq u l-qalb ta' din il-trasgressjoni ta' dak li aħna nsejħulu id-dnub. Fil-fatt Ġesu ġie mibgħut mill-missier bħala vittma ta' tpattija għal dnubietna u għal dawk tad-dinja kollha. Hekk tiġi offrulta lilna il-possibilità ħanina tal-fidwa u l-bidu ta' ħajja ġdida fi Kristu. Għalhekk importanti li l-fidili jiġu edukati biex jarfu l-eruq ta' dnub li hemm fin-nuqqas ta' smieħ tal-kelma tal-mulej u f'Ġesu il-verb ta' Alla jilqgħu il-maħfra li tiftilna qalbna għas-salvazzjoni. Wara kollox din hija xi ħaġa li niċċelebraw kull fil-liturġija tal-25 ta' Marzu kull sena fejn mhux biss naqraw l-Evanġelju fejn il-qaddejja ta' Alla tgħid ikun minni skont kelmtek, imma anke fis-salm ta' dik is-solennità naqraw propju il-frażi li mbagħad tuża anke l-ittra lil-Lut hawn jinġej biex nagħmel irrida fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. B'xi mod l-iva ta' Ġesu għall-misteru tal-inkarnazzjoni u l-iva ta' Marija jingħaqdu għaliex is-salvazzjoni tagħna tiġi propju mis-smieħ u mill-ubbidjenza oba u dire ta' dawn iż-żewġ persuni tant eżis għalina. Hemm titlu sabiħ li l-Papa jfakkarna propju fuq Marija, Marija Mater Verbi Dei. Mater Verbi Dei. Din tantiċipa b'xi mod anke id-devozzjoni li nissel fostna San Ġorġ Preka għal Madonna tal-Verbum Dei. U kienu wkoll li kien idea din dan il-kwadru tal-Madonna li fuq is-sider tagħha hemm miktub Verbum Dei caro factum est. U kien qabad soċju minn Ħaltarxin biex jagħmlu dan il-kwadru mbagħad saru diversi kopji u mbagħad santi wkoll u f'santa minnhom li ġiet ukoll stampata meta Dun Ġorġ kien għadu ħaj kien ukoll għamel terror demonum, il-biża tax-xjaten. Meta l-Papa Ġwanni Pawluttini, San Ġwan Pawluttini, ġie għal beatifikazzjoni ta' 3 Maltin, San Ġorġ Beatu Preka dak iż-żmien fl-2001 ta' Nazju Falzon u Adeodata Pisani, fil-għaxija wara il-beatifikazzjoni żar il-ċentru tal-mużew u propju Super Ġenerali delikata dak iż-żmien kien tal-Papa kwadru propju tal-Madonna tal-Verbum Dei. Ma nafx sar minnu, ma nafx fejn qiegħed fil-Vatikan dan il-kwadru, imma kienet ħaġa propju sabiħa li ir-rigal tal-mużew lil San Ġwan Pawluttini propju ikkun din l-ikona ta' Marija Mater Verbi Dei. Dun Ġorġ kien sejħilha il-Madonna tal-Verbum Dei. U Mater Fidei għaliex ovvjament i il-kelma tal-Alla ma wkoll l-iva, is-smieħ, il-fidi.
Is-sezzjoni oħra ta' din l-ewwel parti, forsi li żiet waħda b'xi mod naqra impenjattiva, mhux ta' min jaqra propju qabel imur jorqod din il-parti, hija l-interpretazzjoni tal-Iskrittura mqazza fil-Knisja. Kif tafu dawn it-testi huma ispirati anke biex ngħidu hekk mill-istħarriġ u l-istudji teoloġiċi li żjed riċenti u interessanti ħafna li ovvjament qegħdin f'din il-ġimgħa li fiha nitolbu għall-għaqda bejn l-insara. L-ewwel ħaġa li jgħid il-Papa Benedittu, forsi f'polemika ma' sola Skriptura li b'xi mod ridet bħala kriterju tal-ħajja nisranija it-test biss miftum kważi mill-Knisja huwa li l-interpretazzjoni tal-Iskrittura imqazza issir fil-Knisja. Il-Knisja l-ewwel post tal-ermeneutika tal-Bibja. Propju r-rabta intrinsika bejn kelma u fidi turi kif l-autentiċità ermeneutika tal-Bibja, jew it-tifsir veru tagħha, ma tistax teżisti jekk mhux fih dan il-fidi tal-Knisja li għandha l-Iva ta' Marija bħala il-modell tagħha. Din hija frażi importanti mill-numru 29 li ta' min jiftakara, b'mod speċjali meta jiġu jħabtu tal-Jehovah Witnesses li ħaġa li jgħidulna inti għandek Bibbja, inti taqrajt tal-Bibbja, u wieħed ta' min ifakru, aħna għandna l-Bibbja u biex nifhmu l-Bibbja irridu nifhmuha propju fil-familja ta' Ġesu, fih dan il-familja ta' Ġesu. Hekk nistgħu nfakru kriterju fondamentali tal-ermeneutika biblika, il-post oriġinali tal-interpretazzjoni tal-Iskrittura u il-ħajja tal-Knisja. Mhux biss allura b'xi mod l-Iskrittura toħroġ mill-esperjenza ekleżjali, imma wkoll biex nifhmuha sew irridu nkunu ħaġa waħda mal-Knisja. Ir-ruħ interessanti ħafna hawnhekk il-Papa qed jikkwota il-Konċilju u allura jagħmel inverted commas l-istudju tal-Kotba mqazza għandu jkun bħar-ruħ tat-teoloġija mqazza. Din hija xi ħaġa li insista ħafna fuq għall-Konċilju Vatikan it-Tieni f'diversi dokumenti u jiena naħseb li huwa importanti li t-teoloġija f'diversi oqsma tagħha propju dejjem tħares lejn l-Iskrittura. L-Iskrittura mqazza, il-Kotba mqazza huma r-ruħ ta' teoloġija. Il-numru 32 jitkellem dwar l-iżvilupp ta' riċerka biblika u l-Maġisteru tal-Knisja. Ovvjament il-Maġisteru tal-Knisja aħna l-isfijiet irridu niddialogaw mal-esperti, ma dawk li jalmuna eżattament il-kelma xi tfisser biex aħna l-Maġisteru tagħna ikun tassew fidil lejn l-ispirtu tal-mulej. Għaliex l-ispirtu tal-mulej lili wkoll se jdawwalni permezz tat-tifsira vera tal-kelma. L-ermeneutika biblika konċiljari, il-Papa Benedittu jisħaq fuq il-Kostituzzjoni dogmatika Dei Verbum u jgħidilna li minn dan ix-xefa nistgħu napprezzaw aktar il-prinċipji kbar tal-interpretazzjoni tal-eżiġeżi kattolika li esprima l-Konċilju Vatikan it-Tieni partikolarment fil-Kostituzzjoni dogmatika Dei Verbum. L-ewwel nett ninterpretaw it-test
billi nqisu l-għaqda tal-iskrittura kollha. Din illum tissejjaħ eżiġeżi kanonika. Mela mhux naqbad quote u dik tkun isa motto nifissa fuqha u dik biss teżisti. Inti trid taqra u tinterpreta anke silta fil-kuntest ta' tradizzjoni tal-għaqda kollha tal-iskrittura. Inżommu qudiem għajnejna it-tieni wieħed, tieni kriterju, għajnejna tradizzjoni ħajja tal-Knisja kollha. U fl-aħħar net nosservaw l-analogija tal-fidi. Huwa biss meta jiġu osservati żewġ livelli metodoloġiku, dawk storiku kritiku u dak teoloġiku, li nistgħu nitkellmu fuq eżeġeżi teoloġika, fuq eżeġeżi li tixra lil dan il-ktieb. Kultant tkun f'ambjenti wieħed jaqra silta u jibda ifajjar left, right and center u ma tkunx taf eżattament minn fejn ġie u fejn sejjer. U din hija xi ħaġa li anke l-ewwel komunità kienet fil-periklu tagħha tantu hekk li Pietru jitkellem kemm hu tqil Pawlu li hemm bżonn biex inti tinterpretah tuża ċertu kawtela, ċertu għandek bżonn ċertu erf. Il-Papa Benedittu tipika tiegħu anke jwissina dwar il-periklu tad-dualizmu u l-ermeneutika sekolarizzata. Din hija xi ħaġa li hu personalment fil-kotba tiegħu Jesus of Nazareth jaffronta diversi drabi. Ġifieri huwa onest biżżejjed biex jgħid isma' ċertu ermeneutika, ċertu stħarriġ bibliku qed iwassal għal dawn il-konklużjonijiet imma huma konklużjonijiet sekolarizzati li huma miftuma mit-tradizzjoni tal-Knisja mill-ħajja tal-fidi. Hemm it-tentazzjoni li għandna nħarsu anke lejn l-iskrittura mill-lenti sekolarizzata mingħajr Alla. Inti ma tistax inti mhux biss tifrida mill-Knisja, ma anke tifrida mill-ħajja tal-fidi, mill-ħajja ta' dak id-dialogu ħaj bejn Alla u l-bniedem. Il-Papa Benedittu tafu wkoll li mhux għadu tar-raġuni fil-fatt jiddedika l-numru 36 propju għal fidi u raġuni fil-ħarsa tagħna lejn l-iskrittura. Jiddistingwi bejn it-tifsira letterali u tifsira spiritwali u jagħti wkoll propju l-parir ħafna għaqli li hemm bżonn nittraxxendu l-ittra. F'dan l-isforz tagħna biex nerġgħu norbtu flimkien it-tifsiriet tal-iskrittura hemm bżonn nifhmu l-passaġġ bejn l-ittra u l-ispirtu. Dan mhux xi passaġġ awtomatiku u spontanju, pjuttost hemm bżonn immorru lil hemm mill-ittra. U ħafna drabi hawnhekk neħlu għaliex ikollok it-tentazzjoni. Isma' l-Bibja hekk tajt, l-Iskrittura hekk tajt. Il-Papa qed jagħtina anke din il-libertà tal-uliet Alla li aħna anke niftakru f'dak li jgħid San Pawl il-Korintin, it-tieni ittra, l-ittra toqtol imma l-Ispirtu jagħti il-ħajja. F'dawn il-paragrafi qed jaqbad il-kriterji tad-Dei Verbum il-Papa u jiżviluppahom. U din hija xi ħaġa anke pjuttost teknika, jitkellem ukoll dwar il-paġni mudlama tal-Bibja, u jitkellem ukoll dwar l-insara u l-lut quddiem l-Iskrittura mqazza. Huwa paragrafu importanti 43 fejn u jifhem u jgħallimna wkoll li kif qalilhom il-Papa Ġwanni Pawlu II u maħutna l-aktar eżis fil-fidi ta' Abraham il-patriarka tagħna. Bla dubju l-affermazzjonijiet ma jfisslux dawn l-affermazzjonijiet li ma nafux bil-qtuħ li nsibu fit-Testament il-ġdid minn mal-istituzzjonijiet tat-Testament il-qadim jew wisq inqas mit-twettiq tal-Iskrittura fil-misteru ta' Ġesu Kristu magħruf bħala Messija u bin Alla. Madankollu din id-differenza qawwija u radikali bl-ebda mod ma tfisser
ostilità reċiproka. Al kontrarju, l-eżempju ta' San Pawl juri li l-atteġġjament ta' rispett, ta' stima u ta' mħabba għal poplu ludi u l-uniku atteġġjament ta' bilħaq nisrani din is-sitwazzjoni li misterjużament tagħmel parti mill-pjan kollu kemm hu pożittiv ta' Alla. Il-Papa jwissina wkoll dwar in-nassa tal-interpretazzjoni fondamentalista tal-iskrittura imqazza. U jina naħseb li din hija xi ħaġa importanti ħafna anke għal żmienna fejn uħud jużaw siltiet mill-iskrittura biex igaraw il-ġebel lill-oħrajn. U f'dan il-kuntest nixtieq qabel xejn niġbed l-attenzjoni fuq dik l-għamla ta' qari li ma tirrispettax it-test sagru fin-natura awtentika tiegħu għax tippromuovi interpretazzjonijiet soġġestivistiċi u arbitrarji. Jivrinġal l-iskrittura tgħid dak li rrid jien. U jiena nkun qed nitkellem mhux il-kelma ta' Alla. Fil-fatt il-litteralizmu propagat mill-qari fundamentalista fir-realtà jirrappreżenta tradiment kemm tat-tifsira litterali u kemm ta' dik spiritwali. U dina ta' min nirriflettu ħafna fuqha. Ġifieri ġieli għamilniha wkoll aħna fit-tradizzjoni tagħna, ġifieri siltiet pereżempju mill-anja tal-anjiet li aħna faċilità nużawhom fid-devozzjoni tagħna, mbagħad issib li l-kuntest huwa totalment differenti. Niftakar il-Prof Sant kien isemminna dawn il-ħafna niċeċ fl-Eliqi li jikkotaw l-anja tal-anjiet. Posuerunt me custodem, poġġewni bħala assis u jagħmlu l-quote. Imma mbagħad il-quote kompli għax it-test kollu huwa posuerunt me custodem et non custodiv, imma ma ħarisx. Jiġifieri inti l-ewwel parti all right li jiena poġġewni ma ħarisx, jiġifieri jekk inti taqra l-vers kollu huwa naqra autoleżjonista. U dik hija b'xi mod meta aħna nikkotaw il-Bibja propju u anke il-profs Nino Abela jikwota oħrajn, pereżempju, inti ma tistax fuq Ġesu Kristu tgħid il-Bibja tgħidilna li qalu li fih kien hemm xitan. Imma ġifieri dik mhijiex orajt tikkwota l-Bibja, imma mhu tittara l-kuntest kemm irrabja x'qalulu hekk. Interessanti wkoll il-Papa jitkellem dwar id-dialogu bejn ir-raja, t-teoloġi u l-eżiġeti, u jitkellem ukoll qegħdin f'din il-ġimgħa dwar il-Bibja u l-ekumeniżmu. Interessanti ħafna il-paragrafu 48 fejn il-Papa jitkellem ukoll dwar il-qaddisin u l-interpretazzjoni tal-iskrittura u jsemmi diversi qaddisin. Kieku kellna Papa Malti kien isemmi anke San George Spreka imma ma sibtux jien fil-lista għalkemm il-Papa Benedittu kien ikkanonizzahu fl-2007. U hawnhekk tispiċċa l-ewwel parti. Tirrealizzaw li l-ewwel parti hija densa ħafna, rikka ħafna fil-kontenut. B'xi mod jien naħseb aqqas kors wieħed l-università ma jippermetti lecturer jiddiskuti dan il-kontenut kollu, ġifieri huwa importanti ħafna li aħna is-saċerdoti, l-isfijiet u anke il-lajċi fl-imkien ikonna ċans napprofondixxu iżjed ir-riflessjonijiet profondi ħafna rikki li jagħmel il-Papa Benedittu. It-tieni parti li hija verbu minn ekklesja b'xi mod hija iżjed mexxejja għaliex qed titkellem fuq il-kelma ta' Alla propju fl-esperjenza tal-Knisja. U allura
il-kelma ta' Alla u l-Knisja. Il-Papa jibda mal-ewwel il-Knisja tilqa l-kelma. U il-Papa jaqbad il-ħajja tal-Knisja u jiddeskrivi ir-rwol tal-kelma ta' Alla propju fl-esperjenza tal-ħajja tal-Knisja. Il-kelma ta' Alla fil-liturġija mqazza, l-iskrittura mqazza u s-sagramenti, il-kelma ta' Alla u l-Ewkaristija, is-sagramentalità tal-kelma, l-iskrittura mqazza u l-lezzjonarju, ix-xandir tal-kelma u l-Ministeru tal-Lettorat, l-importanza tal-omelija, naħseb jien ta' min dan aħna l-assissin u l-isfid ninżlu għal-kubtejna u naqraw propju il-numru 59. U jajtek il-Papa għax ħafna li jitbedu mill-Knisja iwaħlu b'faċilità kbira fl-omelija, titkellem boring, u ma jkunux qed jgħidu għar-ritwal imma b'mod speċjali għall-omelija. L-omelija it-twettiq tal-messaġġ tal-Iskrittura b'mod li l-fidili jiġu mejjuna jiskopru il-preżenza u l-qawwa tal-kelma ta' Alla f'ħajjithom illum. Għandha twassal għall-arfin tal-misteru li qed jiġi ċelebrat. Tistieden għall-missjoni, tħejji l-ġema għall-istqarrija tal-fidi, għat-talb universali u għall-liturġija tal-Ewkaristija. Għalhekk, dawk li b'ministeru speċifiku huma magħżula għall-predikazzjoni għandu jkollhom tassew għal-qalbhom dan id-dmir. Għandhom jevitaw omeliji ġeneriċi u astratti li jdallmu is-sempliċità tal-kelma ta' Alla, kif ukoll żvijar bla siwi li jirriskja li aktar jiġbed l-attenzjoni fuq il-predikatur milli fuq il-qalba tal-messaġġ evanġeliku. Żewġ il-karikaturi ta' dak li qed jgħid il-Papa Benedittu, kultant ismu omelija, u il-konklużjoni tkun it's all about me. Jew inkella tkun eżerċizzju fil-komplikazzjoni degli affari sempliċi. Affarijiet sempliċi nagħmluhom verament ikkomplikati, mhux biss għalina nfusna imma anki għan-nies. Naħseb jiena daw iż-żewġ karikaturi jiġbru dak li qed jipprova jgħid Benedittu. Propju il-Papa jitkellem anke dwar l-opportunità ta' direttorju omiletiku, u mbagħad ikompli bir-rassenja tal-mumenti tal-ħajja tal-Knisja, tifhmu allura li din il-parti peress li qed titkellem dwar il-ħajja tagħna fil-Knisja hija iżjed mexxejja inqas impenjattiva mill-lat teoloġiku u taħsib. Il-kelma ta' Alla rikonċiljazzjoni u d-dilka tal-morda, il-kelma ta' Alla u l-liturġija tas-sigħat, il-kelma ta' Alla u l-ktieb tal-barkiet, u mbagħad suġġerimenti u proposti konkreti għall-animazzjoni liturġika. Dawn hawnhekk il-Papa jidħol anke f'xi aspetti prattiċi. Jiġifieri tindunaw li din it-tieni parti iżjed konkreta, iżjed prattika. Iċ-ċelebrazzjonijiet tal-kelma ta' Alla, il-kelma u skiet, ix-xandir solenni tal-kelma ta' Alla, il-kelma ta' Alla fit-tempju nisrani, l-esklużività tat-testi bibliċi fil-liturġija, jiġifieri jgħidilna li jekk jista' jkun il-qari meħud mill-iskrittura imqazza m'għandhom qatt jieħdulu postu testi oħrajn, ma nafx lyrics ta' xi song pereżempju, flok is-salm responsorjali, jew inkella xi testi sagri ta' xi reliġjon oħra. Fil-liturġija il-post huwa għat-testi bibliċi. Kant liturġiku mnebbaħ mill-liturġija, għalmenu b'awgurju li ma jkunx pop song li mbagħad saret kant liturġiku bħal Fiume Amaro, li aħna nkantaw fir-Randan, u tant oħrajn. Attenzjoni partikolari għal dawk neqsim mis-smieħ u mill-vista. Il-Papa jidħol anke f'dan id-dettall
u ta' attenzjoni għal persuni sa' mismieħ jew mill-vista. Ovvjament dawn huma affarijiet konkreti ħafna. Il-parti li jmiss hija l-kelma tal-Alla fil-ħajja tal-Knisja, mela mhux biss fl-esperjenza sagramentali tal-Knisja. U allura il-Papa jitkellem dwar il-laqa mal-kelma tal-Alla fl-Iskrittura mqazza, l-animazzjoni biblika tal-ħidma pastorali, id-dimensjoni biblika tal-katekezi, il-formazzjoni biblika tal-insara u anke l-Iskrittura mqazza fil-laqat kbar ekklezjali. Il-kelma ta' Alla u l-vokazzjonijiet, din hija xaġa li laqtitni, il-kelma ta' Alla u l-vokazzjonijiet, x'iri jgħid il-Papa dan il-paragrafu. Is-sinodu meta saħaq fuq l-eżiġenza intrinsika li għandha l-fidi li tinżel aktar fil-font tar-relazzjoni ma' Kristu, il-kelma ta' Alla fostna rid juri wkoll il-fatt li din il-kelma issejjaħ lil kull wieħed waħda minna b'mod personali u hekk turi l-ħajja nnifisha vokazzjoni f'relazzjoni ma' Alla. Dan ifisser li aktar ma nitlu fil-qalba tar-relazzjoni personali tagħna mal-Mulej Ġesu, aktar nintebħu li hu qed isejħilna għall-qdusija permezz ta' għażliet definitivi li biha ħajjitna twieġeb għal imħabbtu u tassumi ħidmiet u ministeri biex tibni lill-Knisja. Interessanti ħafna li il-Papa jinsisti u naħseb parti mill-pastorali vokazzjonali tkun li nlaqqgħu lill-poplu tagħna b'mod speċjali liż-żgħażagħ mal-kelma ta' Alla. U l-kelma ta' Alla mbagħad taħdem fil-qalb tagħhom ispirata kif inhi mill-Ispirtu Qaddis tal-Mulej. Interessanti ħafna li għandu dissezzjoni 78 fuq il-kelma ta' Alla u l-ministri ordinati, hemm kelma għalina 79 għalina l-isfijiet, hemm ovvjament kelma għas-saċerdoti u anke kelma għad-djakni. Hemm ukoll kelma l-kandidati għall-ordni sagri, għas-seminaristi tagħna. U hemm il-kelma ta' Alla u l-ħajja konsagrata, il-kelma ta' Alla u l-fidili laiċi. Ħana rida għax qegħdin fil-preżenza ta' numru sabiħ ta' laiċi. Is-sinodu, number 84, kemm il-darba xeħed ħarsu fuq il-fidili laiċi u raldilhom ħajr għall-impenn ġenerus tagħhom fit-tixrid tal-Evanġelju fid-diversi oqsma tal-ħajja ta' kuljum, fuq ix-xogħol, fl-iskola, fil-familja u fl-edikazzjoni. Ġesu fl-Evanġelju ta' Mattew jindika li l-għalqa hija d-dinja iż-żerja tajba u mawliet is-saltna. Dawn il-kelmiet jiswew b'mod partikolari għall-lajċi insara li jgħixu l-vokazzjoni tagħhom għall-qdusija bħajja skont l-ispirtu li jesprimu ruħu b'mod speċjali huma u jimpenjaw ruħhom fil-ħwejjeġ tad-dinja u jissieħbu fl-attivitajiet ta' din l-art. Huma jeħtieġ li jkunu iffurmati biex jiddixxernu r-rieda ta' Alla permezz ta' familjarità mal-kelma ta' Alla, moqrija u studjata fil-Knisja taħt il-gwida tar-raja leġittimi. Jien naħseb dawn huma indikazzjoni ċari ħafna dwar il-formazzjoni biblika anke tal-lajċi tagħna. Il-kelma ta' Alla iż-żwieġ u l-familja kif ħafna drabi fl-eżortazzjonijiet post-sinodali inti kważi tippretendi li ssib bħalma kellna dwar l-Ewkaristija. L-Ewkaristija f'relazzjoni mal-ħajja tal-Knisja ma mbagħad ukoll f'relazzjoni ma' kategoriji differenti, kważi huwa stil u mudell assodat fil-eżortazzjonijiet post-sinodali kemm ta' San Ġwan Pawlu II kif ukoll ta' Benedittu. Interessanti ħafna wkoll il-numru 86 fejn il-Papa jagħti indikazzjonijiet sbieħ ħafna dwar il-lezzjo divina. Il-qari tal-Iskrittura mqazza fi spirtu ta' talb u l-lezzjo divina. Għal min pereżempju jixtieq ikun jaf x'inhi l-lezzjo divina,
proprio nissuġġerilu li jaqra dawn il-paġni fejn il-Papa Benedittu jispjega propju il-ruħ u l-qafas tal-Lezzjo Divina. Il-Papa wkoll jitkellem dwar il-kelma ta' Alla u t-talb Marjan, anki għaliex bħalma qal u insista ħafna il-Papa San Pawlu VI fil-Marialis Cultus, it-talb Marjan, nibdew anke mit-talba li żiet antika l-Ave Marija, huwa il-ruħ tiegħu hija biblika. U aħna wkoll nirringrazzjaw il-Alla tal-fatt li San Ġwan Pawlu II tagħna l-misteri tad-dawl li fil-katina tar-Rużarju jimlew lakuna li kellna u li San Ġorġ Preka kellu intuizzjoni feliċi tagħha ġa fl-1956 billi ippropona l-ewwel 5 misteri tad-dawl li huma ħafna qrib. Il-5 misteri tad-dawl li mbagħad ippromulga San Ġwan Pawlu II ħafna snin wara. Il-kelma ta' Alla u l-art imqazza l-Papa jfakkarna li bħalma jfakruk il-Franġiskani meta tmur magħhom fuq pellegrinaġġ l-art imqazza li l-art imqazza hija il-5 Vanġelu. U verament jiena l-esperjenza li kelli maż-żgħażagħ fil-pellegrinaġġ li għamilna fl-art imqazza kienet esperjenza tassew entużjażmanti. Li dawn iż-żgħażagħ bdew jifmu ħafna affarijiet li jew ma kienu jafuhom jew inkella li kienu joħduhom for granted f'dawl ġdid. It-tielet parti b'xi mod hija wkoll aċċessibbli iżjed mill-ewwel parti. Tapprezzaw li jiena bil-fors kelli nagħti naqra enfasi fuq l-ewwel parti għax l-ewwel parti veru trid taħdem, ġifieri. Jekk inti tħossok għajjin ibda mit-tieni u t-tielet u mbagħad l-ewwel trid tkun verament frisk jew inkella anke ikollok anke wieħed jaqra fi gruppi għaliex hija impenjattiva ħafna. It-tielet parti hija propju il-kelma li tkellem lid-dinja verbum mundo. L-ewwel nett il-missjoni tal-Knisja li xxandar il-kelma ta' Alla lid-dinja. Il-kelma tal-missier u lejn il-missier. Inxandru lid-dinja il-logos tat-tama. Il-numru 91 huwa verament numru attwali. Id-dinja għandha bżonn it-tama, mhux pajjiżna biss. Id-dinja għandha bżonn kelma ta' tama. U dina fit-2010 diġà qed jara Benedittu 16 inxandu lid-dinja il-logos tat-tama. Dak li Knisja xxanda lid-dinja huwa il-logos tat-tama. Il-bniedem għandu bżonn tat-tama l-kbira biex jista' jgħix il-preżent tiegħu. It-tama l-kbira li hi dak li Alla li għandu wiċċ ta' bniedem u li ħabna sal-aħħar. Għalhekk fl-essenza tagħha il-Knisja hija missjonarja. Mill-kelma ta' Alla il-missjoni tal-Knisja, il-kelma wassaltna ta' Alla u li din kollha responsabbli għat-tħabbira qed ngħaddi propju il-titles ta' dawn il-numri. Pratikament nistgħu ngħidu li kull numru ta' din l-eżortazzjoni apostolika għandu titlu. Mhux dejjem issiba din fl-eżortazzjonijiet apostoliċi tal-papiet ġieli jkollok sections taħt titlu wieħed, imma l-istil huwa tant ordnat inti tista' jkollok anke revision malajr billi tara l-indiċi pratikament, għax kull paragrafu għandu titlu, għandu subtitle, jgħidlek eżattament dik si tratta. Inti tista' ukoll anke tiffaċilitalek li inti għandek xi element qed tfittxu u ssibu anke malajr. Il-tiġa tal-missju aġentes, it-tħabbira u l-evanġelizzazzjoni ġdida, il-kelma ta' Alla u x-xhieda nisranija u naslu mbagħad għal sezzjoni li hija bħala titlu għandha il-kelma ta' Alla u l-impenn fid-dinja. Naqdu lil Ġesu fl-iżgħar fost dawn ħutu. Il-kelma ta' Alla
iġġalek toħroġ minnek innifsek u tħares li id-dinja lek verbum mundo u ssir għaddej tad-dinja. Dan u wieħed mill-frott li żjed importanti tal-kelma. Il-kelma tagħmlek għaddej tad-dinja, għaddej tal-umanità, imma anke għaddej tal-ktib tan-natura, jekk aħna nerġgħu immorru għall-ewwel naqra biċċa xogħol jibsa li nifhmu x'irid jgħid il-Papa meta jitkellem dwar l-analogija tal-kelma. Jiġri il-verbum inkarnatum, mela il-kelma ta' Alla l-ewwel nett hija Ġesu inkarnat. Imma wkoll hija il-liber natura, il-ktib tan-natura, hija wkoll il-kelma li xandru l-profeti fl-istorja. U mbagħad hija wkoll it-test sagru. Nifmu li dan kollha imexxuk biex inti tkun għaddej ta' Ġesu, imma wkoll għaddej tal-ktib tan-natura, għaddej tal-umanità fl-istorja li qed tevolvi b'ħafna tama u anke għaddej tal-Knisja. Il-kelma ta' Alla u l-impenn bris il-ġustizzja fis-soċjetà. It-ħabira tal-kelma u r-rikonċiljazzjoni u l-paċi bejn il-popli. Il-kelma ta' Alla u l-imħabba li hija propju fekonda ħawtiela. Għandna din il-kelma semitika li ma tantx għadna nużawha, imma li b'xi mod tiġbor dak li qed jipprova jgħid il-Papa. It-ħabira tal-kelma ta' Alla u żgħażagħ, it-ħabira tal-kelma ta' Alla u l-migranti. Mument sabiħ il-bieraħ mort il-Laboratorju tal-Paċi, tqajt ma' Patri Dionisio Mintoff u mal-residenti li għandu il-fuq minn 50 ġuvni mill-Afrika, mill-Asja, minn Nepal, mal-tqajt ma' migrant minn Nepal jien, u spiċċawnek il-ħalfar Laboratorju tal-Paċi u tom l-iskrittura kienu ilhom jitolbuh għandek il-kelma ta' Alla, nixtiequ il-kelma ta' Alla. Biex filgħaxija fit-tinda noqogħdu naqraw il-kelma ta' Alla. U ġab il-testament il-ġdid bl-Ingliż, kellu anke ftit bil-Franċiż u qassamu u jisom daw tom id-dinja. Daw żgħażagħ li ġejjin qed jippruvaw anke jsibu tama f'ħajjithom. It-ħabbira ta' kelma ta' Alla u min qiegħed ibati, it-ħabbira ta' Alla u l-foqra tirrealizzaw li hawnhekk iżjed minn kategoriji ta' ministeri jew kategoriji fih dan il-Knisja, il-Papa qed iħares lejn il-kelma ta' Alla u xi aspett li tolqot il-kategoriji tal-umanità, għalhekk verbum mundo. Hawnhekk ukoll b'xi mod il-qari mhuwiex daqshekk peżanti għax inti qed tħares lejn diversi kategoriji ta' nies u hemm kelma ta' erf u ta' mħabba għal dawn il-kelma ta' Alla u l-ħarsien tal-ħolqien. Tara kif ġejna liber nature. Mbagħad il-Papa jagħmel joffri sezzjoni għal kelma ta' Alla u l-kulturi. Il-valur tal-kultura għal ħajja tal-bniedem. It-ħabbira li jagħtina Ġwanni dwar l-inkarnazzjoni tal-Verb tikxef ir-rabta li ma tinħalx bejn il-kelma divina u l-kelmiet umani. Kemm hi espressjoni sabiħa di. Ir-rabta bejn il-kelma divina u l-kelmiet umani li permezz tagħhom Alla jkellem lilna. Huwa fid-dawl ta' din riflessjoni li s-Sinodu tal-Isfijiet waqaf fuq ir-relazzjoni bejn il-kelma ta' Alla u l-kultura. Mela il-Bibja bħala kodiċi kbir għall-kulturi, l-arfin tal-Bibja fl-iskejjel u l-universitajiet, l-iskrittura mqazza fl-att ta' espressjonijiet artistiċi tagħha, il-kelma ta' Alla u l-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali, ta' min wieħed jaqra dan il-numru 113 anke fl-ambjenti tagħna tal-medja, il-Bibja u l-inkulturazzjoni, u mbagħad jitkellem ukoll dwar it-traduzzjonijiet u t-tixxir tal-Bibja. Aħna qegħdin f'dan l-istadju li naħdmu biex ikollna il-5 edizzjoni tal-Bibja bil-Malti
u waqt li napprezzaw il-numru 115 nitolbu li xi darba dil-imbierka edizzjoni tara id-dawl tal-bambin. Ġifieri maħna nippruvaw ukoll ngħinuh bejn insomma il-ħajja nżulu tlajja imma nemmen li naslu. Irridu wkoll nużaw ħafna tama. Il-kelma ta' Alla teleb il-limiti tal-kulturi. Imbagħad il-Papa jitkellem dwar sezzjoni għalija din, il-kelma ta' Alla u dialogu interreliġjuż. Ovvjament ġiġa tkellem dwar id-dialogu bejn il-poplu Ebrej u aħna, imma wkoll dwar id-dialogu bejn l-insara u l-Musulmani, dialogu ma' reliġjoni l-oħrajn u dialogu u libertà reliġjuża. Din importanti ħafna anke fil-kuntest tagħna. Id-dialogu ma jistax iħalli frott jekk ma jinkludix fih ukoll ir-rispett awtentiku għal kull persuna biex tista' tipprattika b'mod ħieles ir-reliġjon tagħha. Għalhekk is-sinodu waqt li promuovi l-kollaborazzjoni bejn l-esponenti ta' diversi reliġjonijiet daqstant ieħor. Ifakkar li fil-ħtieġa li tiġi żgurata ta' bilħaq għal dawk kollha li jemmnu l-libertà li jistqarru ir-reliġjon tagħhom fil-privat u fil-pubbliku kif ukoll il-libertà tal-kuxjenza. Ovvjament mingħajr libertà ma tistax inti jkollok smieħ vera. L-eluq ta' din l-eżortazzjoni apostolika il-Papa Benedittu jerġa' b'xi mod jirritorna għal vena teoloġika. Il-kelma definittiva ta' Alla ma qatt ninsew li bħala pedament ta' kull spiritualità nisranija awtentika u ħajja hemm il-kelma ta' Alla imħabbra mill-qwa ċelebrata u meditata fil-Knisja. U jitkellem ukoll dwar il-ħtieġa ta' evangelizzazzjoni ġdida u smieħ ġdid. Din tapplika ħafna lina inħossi. Evangelizzazzjoni ġdida u smieħ ġdid. Bħall-apostlu kbir tal-ġnus li nbidel wara li sema leħen il-mulej fit-triq lejn Damasku, ħanatu aħna wkoll widen għall-kelma divina li tisfidana dejjem personalment illum u issa. L-Ispirtu Santu jirrakkontawna l-atti tal-Apostli għażal għalih lil Pawlu flimkien mar Barnaba għal predikazzjoni u t-tixrid tal-bxara tajba. Ekku wkoll illum l-Ispirtu Santu ma jedix isejjaħ semmija u ħabbara konvinti u konvinċenti tal-kelma ta' Alla. Interessanti wkoll li l-Papa jitkellem dwar il-kelma u l-ferħ. Il-kelma u l-ferħ. Il-kelma il-għajna bi grazzja. Mela fil-kelma ta' Alla aħna wkoll smajna, rajna u missejna bidejna l-verb tal-ħajja. Il-għajna bi grazzja l-aħbar li l-ħajja ta' dejjem deret. U għalhekk issa narfu li aħna f'komunjoni ma' xulxin, ma' min ġie qabilna fis-sinjal tal-fidi, ma' dawk kollha li mxerda mad-dinja jisemgħu il-kelma, jiċċelebraw l-Ewkaristija, jgħixu x-xhieda tal-imħabba. Il-komunikazzjoni ta' din il-bxara ifakkarna l-Apostlu Ġwanni tingħata biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. U ovvjament is-slima tal-Papa fit-tradizzjoni tal-Maġisteru hija lejn il-Mater Verbi et Mater Letizia. Il-Om il-kelma u Om il-ferħ. Din il-relazzjoni intima bejn il-kelma ta' Alla u l-ferħ tidher b'mod ċar sewa sew fl-Om ta' Alla. Niftakru fl-kliem Santa Elisabetta, ħinja dik li jemnet li jseħ kull ma bat jgħidilha il-mulej. Marija ħinja għax għandha l-fidi, għax emnet u f'din il-fidi laqgħet fl-istess ġufa il-verb ta' Alla biex tagħtih lid-dinja. Il-ferħ li rċeviet mill-kelma issa jista' jilħaq lil daw kollha li fil-fidi jħallu l-kelma tbiddilhom.
Ħadkun mela kull ġurnata tagħna maġuna mill-laqgħa mġedda ma' Kristu, il-verb tal-missier li sar bniedem. U jinsab fil-bidu u fit-tmiem u kollox fih qiegħed iżomm. Ejjew nisktu biex nagħtu widen għall-kelma tal-mulej u nixtarruha. Biex permezz tal-ħidma effikaċi tal-Ispirtu Santu hija tissokta tagħmmar, tgħix u tkellimna tul il-jiem kollha ta' ħajjitna. Hekk il-Knisja dejjem tiġġedded u ssir żagħżugħa grazzi għall-kelma tal-mulej li tibqa' l dejjem. Hekk aħna wkoll nistgħu nidħlu fi dialog kbir tal-erosija li bih tagħlaq l-Iskrittura mqazza. L-Ispirtu u l-Arusa jgħidu, ejja, min jisma' ħajjgħid, ejja, min qiegħed jagħti xhieda ta' dawn il-ħwejjeġ jgħid, iva, jien dalwaqt ġej, hekk ikun, ejja mulej Ġesu. Grazzi tal-attenzjoni u nawguralkom buona lettura ta' dan il-kapolavur li ħallilna il-Papa Benedittu. Grazzi ħafna.